Fjum ir-Repubblika Malta tippremja liċ-ċittadini tagħha li jiddistingwixxu ruħhom fuq oqsma varji u li l-kontribut tagħhom ikattar il-ġid ta' ċittadini sħabhom. Dan kien is-sentiment tal-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono e kif kull sena fjum ir-Repubblika il-President ta' Malta fisem il-Gvern u l-poplu Malti ta' tiġih pubbliku lil att ta' Maltin dan isir b'ħatrid fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu jew fix-xirka ġieħ ir-Repubblika jew blotti tal-Midalja l-Qlubija u tal-Midalja l-Qaddi tar-Repubblika. Iċ-ċerimonja ta' investitura saret fil-Palazz il-Belt Valletta wara l-parata ċerimonjali li saret f'Pjazza San Giorgio. 10 persuni nataw il-Midalja l-Qaddi tar-Repubblika fosthom il-mibki Karl Guder, innominat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech bħala rikonoxximent tal-impenn tiegħu lejn il-komunità. Rikonoxxut ukoll Lorenzo Vella li okkupa diversi karigi fis-servizz pubbliku qabel mewtu flimkien ma' Jake Vella, it-tfajjel li żraqlub il-poplu Malti bid-dedikazzjoni li dejjem wera. Matul iċ-ċerimonja ta' din is-sena l-President ta' Malta ħastret 9 persuni fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu, fosthom lil Joseph Green għal kontribut fil-preservazzjoni tal-istorja ta' Malta, lil Joseph Zarb Adami figura prominenti fil-qasam mediku, Simon Attar tal-kontribut fis-settur tar-riproduzzjoni assistita, Narsi Kalamatta l-impenn fl-arti, Daniel Massa poeta distint, Clarence Paċ għax-xogħol tiegħu fil-kirurġija, flimkien ma' Paul Paċ għas-servizz tiegħu fl-iżvilupp edukattiv. Onorati wkoll kien hemm Charles Sherry, professur li ħadem ma' eluf ta' pazjenti fid-demenzja. Onorat ukoll kien hemm il-Kmandant Ellen K. Harker, uffiċjal Amerikan li għena t-tisħiħ tal-Iskwardja Marittima Maltija. Flimkien ma' Karl Guder, Lorenzo Vella u Jake Vella fl-unuri li nataw għal-Qaddi tar-Repubblika kien hemm ukoll Reno Buġejja għal xogħlu fil-qasam tal-ġurnaliżmu, Joseph Farrugia għal xogħlu li wettaq fir-relazzjonijiet industrijali u dialogu soċjali u l-patrijiet Father Stephen Borch, Father Joseph Formosa u Father Mario Sant għax-xogħol tagħhom fir-Renju Unit ma' eluf ta' Maltin. Onorat ukoll l-Is of Emeritus George Anthony Frendo flimkien mal-artista Doris Mikallef u l-kardjoloġista Ingliża Jane Somerville. L-Akkademja Mediterranja l-Istudji fid-Diplomazija ukoll ġiet onorata bil-Midalja għal Qaddi tar-Repubblika.